Simon Merċieqa, wieħed mill-awturi tar-rapport tat-telfa tal-Partit Nazzjonalista u għal żmien twil kritiku tal-Prim Ministru, issa wkoll qed jibda jemmen li Joseph Muscat huwa iktar onest minn Simon Busuttil. F'The Malta Independent kiteb kif il-Partit Nazzjonalista qed jattakka lil Frank Portelli għax qed jgħid l-affarijiet kif huma u fetaħ kritika bla preċedent fil-konfront tal-kap caretaker Simon Busuttil. F'dikjarazzjoni jibsa, Merċieqa qal li minkejja li ħafna ddiskrivew lil Busuttil bħala raġel ta' prinċipju u l-persuna li kellha teradika l-korruzzjoni u qed jara iktar onestà f'Joseph Muscat milli f'Busuttil. Fisser kif Simon Busuttil ma kellu ebda diffikultà jaċċetta l-flus mingħand tad-DB, preferenza għall-iskema tal-invoices folots, u tenna wkoll li rid ukoll kuntratturi b'karattru li ddeskriva bħala xejdi bħala kandidati miegħu. Innota kif Muscat kellu l-intelligenza li fejn jiżbalja jammetti, iżda l-Partit Nazzjonalista jemmen li jista' jagħmel li jrid billi jipponta sebgħu lejn ħaddieħor. Dwar jekk Busuttil għandu xieqpa fil-Parlament jew le, Merċieqa jaħsibha bħal Mario Gallia. Busuttil għandu jitlaq. Hija ħasra li se jaqpa jikkontrolla l-partit mill-backbench hekk kif se jwassal għal sitwazzjoni politika perikoluża, iddikjara Merċieqa. Merċieqa ma waqafx hawn fejn fetħilha wkoll dwar is-sieħba tal-kap u dwar il-lingwaġġ li din kienet tuża fatta intervisti li kienu jsirula. Dan meta hi kienet tgħid li flimkien ma' Busuttil bdiet moviment. U fakkar li din qatt ma kienet fil-partit u ma kellha l-ebda kariga u allura ma kellha l-ebda dritt li titkellem b'dan il-mod. Żied li waħda mill-ikbar fjaski li saru u li turi nuqqas ta' sinsla li għandhom dawk fit-tmexxija hija l-fatt li ma nħatritx kummissjoni biex tistudja l-ikbar telfa elettorali li qatt kien hawn f'pajjiżna. Fil-fatt, Busuttil lanqas biss irid li jsir rapport. Temm jgħid li l-profezija ta' Gonzi fl-2013, dik li taħt Muscat il-pajjiż se jkun dieħel gas dawn f'ħajt, saret realtà. Il-profezija iżda kienet indirizzata lejn il-kap il-ħażin.